Il-mara tat-tinet. Dik li nixfila l-ilma u wart il-ħall. Dik l-wlieda saru dellijiet jajtu frasa. Il-mara tat-tinet. Dik li fideja toħlom zerrija dik il-jim taħħal koll eklissati. Dik li tittama fis-siġar taż-żebbuġ u għażi fejn tħobb l-samieħ taħħa xi darba. Meta f'Ġenin u Hebron u Kafir jieqfu l-interrogatorji, jieqfu t-torturi, l-massakri tal-għasafar tal-irġiel. Dal-lejl, il-mara tat-tinet qed taħseb kemm il-toqba f'ras il-mejtin teħtieġ biex jimtela l-ispazju tad-duluri tagħha.